ġejna Maastricht għall-aħħar darba. Sponsored minn kulħadd ukoll. The Hague looking beautiful insomma. Fil-bidu kollox the first, issa kollox the last. Inti bis-serjetà. Li tista' TikTok. Aħkom wiesa. Aħna l-vlog. Għaw id-dar taħt fuq. Hello, bonġu. Welcome back għal vlog ieħor għal darba ħanibda vlog mhux fil-ġen. Avolja teknikament suppost kan nibdih id-dar imma speċjal ħanibdiħaw, it's okay. Qegħdin Maastricht, welcome to Maastricht. Ma nafx kemm ħaninstema' għax hawn naħseb xi protesta. Fil-każ ninkellimkom aktar meta naqbżuha. Imma sew dal-vlog ħajoħroġ wara li ngħidilkom li ħanitilqu mill-Olanda. So, ħaniġu Maastricht, ġejna Maastricht għall-aħħar darba bħala residenti ovvjament. Ġideni il-mijaj dal-għodu ħamur nieħdu vlaj, jew vla, ma nafx kif tgħidha tal-ċirasa, x'hawnhekk hawn post li vera nieħdu gost niġu kull darba li niġu. U lejla ħaniltaqa' mal-ħabba tiegħi ħanejdilha wkoll li nitru l-Olanda illallu. Issa nirrealizza. Jien ilbist waħda biss jew waqgħatli. Ommi, nispera mhux waqgħatli. Oh no. Issa nirrealizza li għadha b'misluta waħda biss ħaq kemm nobot. That's the update. That's the update. Issa nkellimkom għax crazy. Waqgħat li l-misluta ħaq nispera. Ma tidirx immu. U nispera mhux tlifta. Ġejna hawnhekk nieħdu żewġ qishom ċabatta focaccia. L-imdot. Waqatlu sufa mill-lajbra. Vera. Ja. Ostja. Ah, my fave. Insomma, mandatory as we said. Tajba? Da. Hawnhekk darba Daniel ħaras fuq u konna nirħdu drinkem u għaw siġarħaw u eżant fuq il-koptu. Insomma, ħadna l-paj, kif taraw tal-lajt ċari għax sħana l-bosse. Temp bħal da mux li tagħmel day trip u toqgħod tiġri barra, għetlu temp bħal da ġurnata baħar. U issa għamuru nixtru rigal l-loħt Daniel u nista' ngħidha għax sa dak iż-żmien ħankunu ħaqna tajnijula u jiena baqa' li xi satejn u nofs biex niltaqa' ma' ħabibti. Insomma Katja u Eliza, Mandy, Andrew u il-suppost designated barbecue starter jew x'inhi insomma. Insomma qegħdin mal-Maltin għax Maltin kollha. U qed tagħmlu daqsxejn ta' barbecue park. Naħseb ġieli ġibt. Fil-vlogs, għax sanħra minna barbecue ma' familti għawek u koll. L-same spot. U it-tikal, ħafna minnu ġifiri, għanna twisti sponsored by Mandy. Il-ħamis sponsored by Katja. Baspaħni jom il-pakketti saħkom. Imma mbagħad għanna l-galletti li for ma nistax nifhem kif baqgħu sħaħ u daw insomma nafsu it-tikel. Il-lizar, kif tgħidha, l-plural tal-lizar ma nafx jiġi. Sponsored minn kulħadd ukoll. Hello! Mela, il-bira u l-onis for a change il-barbecue, spiċċajna nsajru insomma. U kellna naqra trouble bil-barbecue. U spiċċajt ma vlogjajx dan nsajru. Sejt bas imsiret. Anyways, ħanorġu niġru l-tnejn. Mela x-xogħol u dan jil-riet li nagħmlu 5K. Namlu MREP, mat 5K u l-esti insomma. Flok ġim, għax kallu t-tieħi ġri. Sajna l-biraġa għamilt 11K, so ma tanċi jideja tajba ħana 10K uħra l-għada. Imma, it's okay, għax la mux ħamurru ġim, irrit namel xaħada. So, I will join him. Il-warning up. Ah, funny, so, għalissa t-namel interpretations. Ġara. Tinġibek.
By the way, qabel ma tlaqna ħadna nofs donut. It-tort Andrew u Eliza x'huma ġabu għamna u irdu jittieklu. Anyways, ħanibdew niġru. Bye. Oh my god. Okay, update. Kif ġejt. Daniel waqaf jagħmel bodyweight exercises ma jisom xi monkey bars u hekk. Jiena bqajt sejra għax l-organismu di bżejjed saħħa f'ġismi biex nagħmel dak l-affarijiet illallu. X'diżaster ta' daw. So bqajt sejra u għamilt 7K b'kollox għax 10K kienet tkun too much għax speċi għamilt 11K l-bieraħ u imbagħad ħajbqa' ġej. Fejn sa tant ħmurna ħasel għax żibel, oh my god. Mnalla għamilt ċari l-bieraħ. U mbagħad meta jiġi nisaħħu l-ikel għax kellna xeba xejdulu għaw leftovers mill-bieraħ tal-barbecue u kemm isaħħuhom. Insomma, that's the update. Very non-content. Ġirja bla kontenut, insomma, x'ma filmi ċer, vent ikunu qed niġru. U li u hekk ma tarawx kieku. Hello. Mux għada bil-kamera għax mġibtix miegħi x'llum naħseb ħammurru Scheveningen il-bahar. U bdejt nibżalina fil-ħanet il-basket jisir wiri. Ma hello, zom. Qegħdin ma naf fejn kont. Qegħdin The Hague u bħalissa u oħt Daniel da wara qed iżżurna. U l-bira ma vlogjajx għax qed ħatta easy plus control for half of the day. So, għazbagajt ma għamilnila cake u zejjennila sama t-tfar it-rat għawnek. U l-lum ħadni off għax heat wave għawnek 37 degrees li nitlob għalna asħana imma u low key sħarat bosse u l-fat li mannix il-bahar biex immorru tpon għawdu sħana ek. Naqra ek, għat nimmisjaħ il-bahar Malta. Imma t-okej, ma ngerglux għax ġurnata sabiħa, ġibna s-sunblock man ovvjament, għax ħanam ġurnata barra, so ma rridux ninqlew, għax il-UV miex tajba. Xiktar, l-bira ħdastu update morna l-trekt u dorna naqra ħof katarajn, literalment qasra ġiġna minn ħof katarajn, aslu. Għax tant kem konna ton s-sħana li jemmek, tibu kull imkien blejsi, so għasna ġo lejsi. U xaħġa ħran to-do list l-lum, sorry ta' da, meta kon ġejt ma' kuġinti u t-siti għawnek konnu morna nifdu ġelat muħed vera tajjeb. U ek bisset naħseb bħalissa, sant kemm misħana li ġas nishtiq nieħu ġelat jaqsam. So naħseb daqt namlu dik. Eżatt. The Hague looking beautiful insomma, li biex għaret irrobni. F'ġurnata tal-bliħ, even better. Aha, mux s-sena l-oħra, naħseb ta' qabelu. Eżatt, ta' qabelu, x-sena l-oħra Malta konna. Ija, dik l-ewwel sena. Li konnaw. Bajdu jilbis il-bucket hat. U di ħatkun l-aħħar darba li ħaniddu The Hague, aħna insomma bħala Dutch residents. Għax issa kollox last time ek. Fil-bidu kollox the first, issa kollox the last. Thank you. Cheers. Ġabeda jenħal. Cheers. Photo, ovvjament. Għakom tajjeb. Tiddu. By the way, jiena ħadd almond cookie. U daw ħadu vanilla, peanut, karamell. Xiftar. Ma nafx. Għanduqu. Għala. Inti tħajjert. Ullu. Inti bis-serjetà. Sorry, nduqu. Ta' tuħad li nofsu. Għandi prova. Oh my god, guys, ija ħaniftakar. Dejjem niklu, naħlef, dejjem niklu nġi. Imma, għara xaj, ġejna pastanini li konna ġejna ma' familti koll li ġibti fuq il-vlogs l-ura u għek. Ma' konna ġejna l-darba sentejn ilu. U ġi l-ħar darba
Sorry. U di l-aħħar darba ġibna il-kontadino li għandha s-sausage u hekk. U Toskana vera jizru tajbin. Mela din għandha ġobon, minn li qasna fix parmeġġan kien li ta' fuq ma nafx nsejt ta' ġobon. Pecorino, ma nafx nsejt. Caramelized onions, sausage u minn li kalla xaġa spicy, lejo. Spicy sausage msamma u mozzarella u ta' dam. U din Bianca għandha l-parmeġġan rucola, da' angus beef u mozzarella. Għanduqa di, da' Bianca. U kalla xaġa oħra u koll din nsejt x'kien. Skromozza xinumbu. Ma nafx id-dejt. Wasalna Scheveningen. Isma metlek, xamma għal-birthday, għallasnek il-hotel law. Oh my god! Araw, prob, il-bucket head, jisni turista. Le, ma nafx kama nistama taw il-fontana, imma Madonna, ara vera, t-tuqa ta' temp-state, ta' veru, taħħateni. Fuq Trump kiena waħed Malti, ostra jaħdem għaw samana. U kellimna għalli ta' TikTok, ma dofis ma s-sasim boste from now on. Ara xeħlew, disħana, miskin. Insomma ħani ġurġej n-nomu sa. Għatmu mejna, l-ewwel darba li ħanomu f'dal-bahar aħna. Jiena ġo lejk ġili jomejt, imma ġo dal-bahar le, so sa naraw. Għamilna s-samblu kun idera xarra veret il-leq. Jokkupaw himma. Aw, pero daw jidru li faqru ġifiri. Awek, għas nistan immaġina. Lesti biex tomu hi. Lesti biex nikxef lebż. Niftakar darba konna ġejna u inti marriċ nomu minn għalija u għazibna l-malja konna, għazdejt t-għazzu. Vera, dan jilqalli l-ewwel għawma tas-sena u vera. X'qatt ma mejti għaw. Għawazin dis-sena. First dip coming up. Stjatat kemm hawn xels, bitweċċa. Hija vera. Sa ħan niprovdu feet pics lin-nies xejn. Jsiru senjuri minn fuqna. Anzi jgħiduli aħkom ħisa. Għadna niġuwaw! Realizzajt ma bdejx niflogja, zom ħanġib l-oħrajn. Mela, ġejnaw. Kien jider tajja biex rajna n-nis u għandhom ir-ritratt tara li ġibdek rejxi l-għada ġewa ġib il-baget għanna rikom naqra l-menju mux il-ħisa sewa sta jaqbillu jkun tajjeb 30 euro baget għaxċana bil-cottage cheese u chicken البانيه هربة Vera, panina ħajma. Għam tajba l-panina. lekker man. I would like one of these. The cafe. Ja. Sati هذا. Kullu xider tajjeb. Sector document يعني. Mela. We're gonna edit that. That's the most important. Eżatt. Okay. Illa oh my god, qed inħossa l-krafin. Yeah, photos. Zomma, krafin, zom. Għax dik tkun croissant forma ta' muffin. Muffin is a muffin. Your hands. Oh يا هلا. Cheers. Cheers guys. Tajba, arawek. Di biex inni. Aħħan hodlu food influencer. Ija, kemm idher tajba. Xi krema ta' ċikkolata duqa. Aw, sbieħel pastries Madonna. Ma tqarmitx. Cheers, Armin. As in, cross-check. هنقدم. Ikdem. Ministranja. Ta' kuljum. Madonna. Da, dik kif mhux ħanamlu mess. اقدمها. Ħjar naħseb. ما trust me go for it.
Oh my god. I know, man. Li ħagġu prosa. Jiena ħaniftaħ business rejċaw. Ħanibda mbeħ il-bras. Jien nixtieq Ħagġu dalbi. Issa m'għandix ħabti bil-parti. Baħda b'sijada l-parti. Issa mmurna qara. Sarata dajda. Taf kemm li nikkonvinċi it-took a lot of work biex jiġi miegħi il-parti. Ija, kien jidra ċta dal-għu. Ara naqa fej ġabitna Denisa. Gianluca u Daniel very excited. Mela di, għamlet li frisk. Bitsejret madari, kelli għara ja. What jura da temnu? Denise qed tiġbidli l-attenzjoni li wara party / concert insomma is-suq ir-rota kemm mhix normali Malta. Malta today biex toqgħod taxi u jew nkella biex noħroġ mill-belt meta jkun hemm fuq il-fosos. Niftakar Daniel darba wara l-Uskapaldi. Imxija qabad il-ferry mill-belt sa Bormla minn għalija ma nafx fejn qal. Mbagħad kellu jimxija minn hemmhekk sad-dar tal-Tarxin Maronna. Ġeħriġna minn naqa' barra minn Amsterdam darba naħlef kull darba li mmorru Amsterdam dejjem l-istess postijiet li mmorru. So issa għandna xi 37 minutes insuqu r-rota lej Central. Hello! Għanpattu ta' weekend, ċaj pattejna, xemċet bizzat warajna. Ta' weekend nibilaw. Għara l-vlog. Jena, mal-bis vlog kullum, kalli diju, din zaħan sisħana. Għamilna 10k raħwa. Il-pass ma dajt kas xiru, imma xi minuta, sija, u minuta u xaħada minnija. Not bad at all. Daħlit li dubbina fajnejja l-aħħar 50 metru. Għamilt il-kuskus. Probabli di tkun l-aħħar biċċa tal-vlog. Għax naħseb għandi klips ma' tal-vlog. Anzi, darba vlog da mill-li jinqas minn ġimgħa, ċe ġimgħa eżatt. Isma da għamil xie stoppa. Issa kemm tagħmel stop hekk. Hekk u hemm. Insomma, sa nkellukom la nkunu għadna shower. Hello! Ovvjament, miex l-istess ġurnata sa' meta morna niġru. Għandi xari, disaster. So, basikament palissa qed nipprova nidra daqsxejn ta' xari b'mod naturali, imma mhux irrobni mniżżel u qed nispiċċa intella anke il-weekend li għadda l-party spiċċajt tal-lajtu għax kienet sħana tu bifer ukoll. Imma ħana il-vlog hawnhekk, però qabel ma il-vlog ħantikom daqsxejn updates. To be honest, literalment wara li nieqaf dal-klip ħankompli niffilmja biex nibda vlog ieħor. Għax il-vlog li jmiss ħajkun tipo moving vlog u ħanġibkom daqsxejn magħna / miegħi in terms of packing u hekk. Għaw id-dar ta' taħt fuq, ħanurikom ġus biex intikom idea. Organized mess imma, sewa. So, corner number 1. Mixture ta' ħwejjeġ ġoba sktijiet, di l-kaxxa tal-monitor li tal-lajta just in case jimbieħ. Hemmhekk hemm Christmas decorations li nixtieq imbieħ. Hawnhekk spiċċajna beħejna x-shoe storage u għandna xeban barra tiġru. Il-washing machine bħalissa għaddejja load għax irnexxilna nbijawa u ġejja li għallum fit-tlieta, so literalment mill-lum għallum ġifieri batilna issa u qegħdnilu like okay, m'hemmx tagħmel. Imma hija xi imbarazz. Plus qed inbijaw l-affarijiet u qed nispiċċaw mingħajr ċertu affarijiet, pereżempju beħejna l-mera. Dejna l-mera sewda, which I'll miss a lot. Infatti dil-ġimgħa mort tipo l-bistek għax-xogħol u mort biex niċċekkja nara kif qed nidher fil-mera u qed lallu.
Mawx mena. Irtu mor nixtri wkoll għax ukoll bħal qed nippruvaw naħlu l-affarijiet li għandna fil-pantry imma protein u hekk bħal tipo salamun kienu mor nixtru so irridu mor nixtru hekk. Irrid immur nirtorna ASOS package għax xi tops, xi basics. Ħanurjomkom ma ngħid xi basics minn ASOS. To be honest, qed li mhux ħanixtri u last weekend meta marna The Hague għamilt naqra damage mhux ħanikdeb. Imma literalment xajt basic tops minn ASOS għax dort naqra l-gardroba u realizzajt li għandi ħafna missing basics. So għandi ek bħal da is-sweat u għandi wkoll green u yellow. Mbagħad xajt da wkoll kien bis-sale stripe hekk. Can you see għall-baħar? Għax ukoll bdejt nirrealizza li issa qasbis għandi ħwejjeġ li mmur il-baħar bihom. Għandi xi ħwejjeġ li ma tantx nieħu gost nilbes tipo day to day għax ma tantx narhom puliti ħallejthom għall-baħar u xajt top pulit ukoll. Dan pulit, dan ġobni. Jiġi hekk, halter, ma nafx hekk xi taraw il-pattern. U li rritornajt insomma ġibt halter abjad ukoll. U kellu jisu detailing hawnhekk li suppost jiġi hawn taħt, ma li l-maġinix hemm taħt, so ħajkollu nitornaħ. To be honest xajti affarijiet oħra wkoll ma nġabsit noqgħod naqlaqhom għax ma tantx huma accessible, imma mbagħad fil-każ meta nilbishom nurjomkom. Again mhux suppost kelli nixxi affarijiet u suppost bħalissa hemm decluttering, ma tafx qed jiġrili. Qed nirrealizza li Malta vera ħanimissihom il-ħwienet hawnhekk għax hawnhekk hawn ħwienet li Malta m'hemmx u ħafna mid-drabi hawnhekk nixtri minn ħwienet li Malta m'hemmx bħal pereżempju Only u H&M u ma nafx for some reason Mango eżempju hawnhekk inħoss li għandu stokk isbaħ. Għalkemm d-darba ma xajx minn Mango, u mort Uniqlo wkoll. Ħanurikom xi ħaġa li xajt minn Uniqlo. Ma xajder, ma xajt dublett. Qed taraw bil-gingham. Vera sabiħ ġolbistu darba, bistu l-parti tax-xogħol, ma kelli l-parti tax-xogħol. So ħeb, dejt ngħid, you know what, now is the time to buy these things għax minn Malta mhux ħankun nista'. Ma anyways, that's it. Ħana hawnhekk u mbagħad komplu waraw il-vlog li jmiss. Toħroġ dik il-load, toħroġ baqala minuta, u nitfa' load oħra, dik kienet load l-ożor. Issa li jmiss load ħwejjeġ, il-problema li issa ħanimlew kull imkien l-ożor u f'ħwejjeġ u hekk għax m'għandix fejn nonxru. Imma it's okay. Ħajkollna tliet ġimgħat daqsxejn uncomfortable għax ħajkunu bħala imbarazz, imma that's part of the process. So taraw dak kollu fil-video li jmiss. Ħanibda nivlogi dal-weekend u ma nafx sakemm nieqaf. Għandi xi farewells ukoll, so ma nafx kif ħanqassamhom il-vlogs ġejjin. Imma I will bring you along. Ħanipprova kemm jista' jkun nivlogja u mhux just nġibna nieklu għax I am very aware li dal-vlog ħafna minnu kien aħna nieklu. Imma dejjem hekk dejjem nispiċċa eżempju nkunu mixin u hekk nibda ngħid ħanqod nivlogja. So mbagħad nispiċċa naħroġ il-kamera meta nkunu qed nieklu biss għalija li kellet xi tanti. To be fair, ġibt naqra ġriedi f'dal-vlog ukoll għax qed nirrealizza li dal-aħħar ma tantx qed nurikom ir-rutina ta' training u hekk li by the way I'm logged in li these past 2 months vera nħu training bis-serjetà. Iktar il-ġiri, these past 3 weeks rġajt bdejt gym sew imma timur 3 times a week rġajt u vera qbad rutina sew u qed naqra gains fl-upper body dan jilbeda jgħid li vera tnidher mibnija. Imma mhux ħanikdeb nixtieq I cut a bit, għax għandi ħafna ma' Silvera. Irnexxieli intella naqqa ma' rġajt, imma ma ntantx għandi definition. Imma tipo bħalissa l-priorità hija l-move, so mhux ħanitfa' ħafna pressure fuq innifsi to cut daqshekk. Imma I'm trying. Plus ovvjament ħabba li qed nipprova naħol l-ikel irridu niklu milli hemm speċi. Imma insomma qed laħna l-vlog u spiċċajt nriddina 7 minuti. So, dak kollox għallum, grazzi ħafna tal-li segwejtu vlog ieħor, nispera li ħadgostarawh. Bħas-soltu tinsewx tagħmlu subscribe jekk għadkom għamiltux subscribe u ħallu like hawn isfel. In the meantime, jien ħammur nippakkja because we need to move u kellimkom fil-vlog li miss. Ciao ciao!